il-mudell ekonomiku soċjali tagħna se jkun qed jagħtik iva s-serħan tal-moħħ li l-ekonomija ħad tkompli tikber, ħalli jkompli jinħoloq il-ġid. Imma se nserħulek rasek li inti il-bżonnijiet tiegħek, il-kwalità tal-ħajja tiegħek, il-well-being tiegħek taħt gvern nazzjonalista mhux biss se jkun imħares imma se jkun il-prijorità assoluta tagħna. Kien dan li qal il-kap ta' Partit Nazzjonalista Bernard Grech waqt intervista li kellu l-ħadd filgħodu fuq Net Television fil-programm Analiżi fejn wieħed pjanċar sabiex kull Malti u Awċi jkun jista' jimxi l qudiem. Bernard Grech qal li f'pajjiżna għandna żewġ partiti. Partit Laburista li huwa maqbud fid-diffikultajiet interni tant li huwa staġnat fil-passat u Partit Nazzjonalista li qed jimxi l qudiem billi jifhem id-diffikultajiet tan-nies tant li ħajja pjan ta' ekonomija n-nies. Qegħdin nħarsu l-qudiem biex ngħinu l-pajjiżna jkun aħjar short term, medium term u long term. Irrid ikollna pjan u se nkun qegħdin nwettqu pjan fejn inti ma tarax illi l-politika tinbidel skont x'jaħseb dak il-ħin il-Prim Ministru fuq reazzjonijiet ta' xi survey jew għaliex iħoss li hawnhekk sar ftit mhux popolari jara kif se jkun qed ibiddel politika li saret qisha pin-nur taħt dan il-gvern, imma li inti jkollok valur u dak il-valur tkun qiegħed timxi miegħu. Bernard Grech qal kif fl-aħħar snin rajna id-djufija ta' Roberta Bella fejn jitlu deċiżjonijiet importanti għall poplu Malti u Awċi. Aħna ikkonċentrati fuq it-triq il-qudiem ħaddieħor maqbud fi problemi interni. Dwar l-ambjent Bernard Grech qal li l-gvern jeħtieġ jaġixxi llum qabel għada. X'jiswa illi jagħmel il-pjanijiet illi jgħid li ħajamel u strateġiji mbagħad ikunu the main polluter ikunu l-iktar li jkun qed iħassar u jkisser l-ambjent ta' pajjiżna. Brabta mal-attak fil-Ħamrun, Bernard Grech wera solidarjetà mal-uffiċjali tal-Pulizija involuti fil-waqt li jappella biex tinbidel il-klima ta' impunità li qed wassal għal dawn il-każijiet. Dan jiġri fi klima ta' impunità, fi klima ta' nuqqas ta' rispett lejn xulxin, nuqqas ta' rispett lejn l-awtorità. Għalhekk ikun hawn min iħossu li jista' jagħmel hekk lill-pulizija li hija inawdibbli. Jiena li huwa xokk li nara xi ħadd li jerfa' idu fuq pulizija. Anka li ikellem bla doċ pulizija aħseb wara illi jerfa' idejh għalhekk solidarità sħiħa maħutna il-pulizija li kontinwament jaraw kif mhux biss iżommu l-ordni imma jagħmluna li nħossuna aktar safe. U dan kollu Bernard Grech fakkar li Partit Nazzjonalista fil-Gvern għandu pjanċar għal poplu Malti u Awċi. Bilaqal, però bimħabba kbira mhux biss lejn pajjiżna imma wkoll lejn il-bniedem, lejn il-poplu Malti u Awċi se jkun qed jagħmel għażliet bil-għaqal, se jkun qed jinvesti l-flus għax il-flus mhux tiegħu imma l-flus huma tal-poplu għal ġid tal-poplu preżenti u għal ġenerazzjonijiet futuri. Kristin Mamo għal Net News.